L-Aqda Repubblika se tkompli tinsisti li f'pajjiżna tieqaf darba l-dejjem l-impunità għax hekk hemm bżonn u l-Aqda ma tistax ressaq lil dawk involuti f'diversi każi kriminali u ta' korruzzjoni simbolikament waħlet ritratti ta' dawn il-persuni mal-grada ewlenija tal-qorti. Ek spiega l-President tal-Aqda Robert Aquilina f'konferenza tal-aħbarijiet fejn tenna l-messaġġ lil politiċi tal-Gvern u uffiċjali fil-Korp tal-Pulizija li l-membri ta' Repubblika se jibqgħu isusu wara l-istituzzjonijiet biex dawn jagħmlu dmirhom. Dan hekk kif staqsa kif jista' jkun li la darba l-Pulizija temmen li Defni Caruana Galizja inqatlet minħabba l-korruzzjoni sissa għadu ma tressaqħat propju dwar l-akkużi ta' korruzzjoni. U kompla li minkejja li l-inkjesti maġisterjali talbu li jittieħdu l-azzjonijiet għadna qed nisimgħu l-iskużi u bekk qed jappellaw biex tittieħed azzjoni serja fil-qorti. Robert Aquilina qal li l-persuni li qed jitolbu li tittieħed azzjoni dwarhom huma l-istess li minflok ma kienu ħadu azzjoni huma stess meta kellhom il-poter f'idejhom għażlu li jmorru jiklu xi fenek jew jixxalaw f'xeni li wieħed jara biss fil-films tal-mafja. Għal daqstantu qal li jeħtieġ li l-ġustizzja ssir kif jixtieq min verament għandu s-sewwa l-qalbu. La darba ma jistax ikun li l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali għadhom ma ħolqux każ wieħed u qed jibqa' ma jitressaq ħadd.